Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għamel żjara fir-raħal ta' Ħażebbuġ fejn dar diversi djar li fihom bħalissa hemm eżibiti wirjiet mill-isbaħ ta' statwi u ċenakli marbuta mal-ġimgħa mqazza. Adrian Delija żar ukoll il-każin 12 May fejn fost oħrajn kien hemm eżibiti wirjiet artistiċi oriġinali maħduma minn materjal pirotekniku li nħaraq u tpoġġa fuq biċċiet tat-tila. Dawn il-biċċiet artistiċi figurattivi nħadmu mill-membri ta' dan il-każin. Żar ukoll il-każin San Filip fejn kien hemm eżibita il-Golgota u niżel fix-shelter li hemm fl-istess każin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel żjara oħra fil-każin ta' San Giuseppe, kif ukoll fil-każin tal-Partit Nazzjonalista tal-lokalità. Waqt din iż-żjara Adrian Delija kellu wkoll iċ-ċans li jieqaf u jitkellem ma' xi residenti Żebbuġin. Flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista għal din iż-żjara kien hemm il-koordinatur politiku Jean-Pierre De Bono kif ukoll qatt ta' kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' Mejju li ġej. Very nice.